Min barra li għandna dizzjonarju tal-futbol, għandna wkoll kodba li jitrattaw l-istorja tal-futbol f'pajjiżna. Tkellimna ma' Mark Camilleri, l-awtur ta' ktieb tfal dwar din il-logħba tant popolari. Huwa ktieb meqjus non-fiction, qed jirrakkonta l-istorja tal-futbol Malti, mill-bidunet tiegħu kif twilet, sa ovvjament sad-dinja tal-lum. Tal-futbol tal-lum u fih ovvjament hemm diversi episodi li ffurmaw il-futbol Malti kif nafuh illum, inkluż personaġġi li huma popolari għal-futbol Malti. Il-proċess tal-kitba ta' dan il-ktieb, ovvjament la jitratta mill-istorja tal-futbol Malti kien illi inti trid l-ewwel issib l-eruq tal-futbol Malti minn fejn bdew, u mbagħad tittara kif ħataqsam dan ix-xogħol biex iġibu kemm se jkun mod kronoloġiku sal-żmien tal-lum. Allura tittara liema episodi l-iktar iffurmaw il-futbol Malti l-istorja, liema karatteri iktar iffurmaw il-futbol Malti u x'jagħmlu differenti minn futbol f'pajjiżi oħra. Allura kien proċess kemm xejn twil, laborjuż għaliex inti għandek ħafna minn xi xtażel minkejja l-ċokon tal-futbol Malti u kif inhu, għaliex hemm ħafna rakkonti illi forsi ħafna nies ma jafux bihom. Anki l-oriġini stess tal-futbol Malti minn fejn beda, u ħafna nies li ma jafux bih. Forsi ma jafux kif darba minnhom it-tim Malti ipprotesta kontra l-fatt illi l-innu Malti ma tkantax fil-logħba kontra Hajdux, pereżempju, ma jafx illi fost oħrajn il-logħba infamuża ta' Spanja kontra Malta ta' 12-1 illi baqgħet teba' kera fuq il-futbol Malti, ma jafx forsi illi Malta minkejja iċ-ċokon tagħha bħala pajjiż u allura anki bħala tim nazzjonali kellha wirjiet qalbinin kontra timijiet kbar u ġganti bħall-Italja, li tifut 2-1. Dan huma avvenimenti li forsi mhux biss it-tfal imma anke kbar forsi ma jafux bihom. Ma ovvjament l-għan tiegħi kien illi l-itfal jinteressahom fl-istorja tal-futbol Malti. Ħafna nies forsi jaħsbu l-isfidi li ktieb bħal dan m'għandux daqshekk sfidi forsi kbar xi huwa ktieb għat-tfal, daqshekk diffiċli biex jinkiteb. Fil-verità kelli naħseb sfidi akbar milli meta nikteb għall-adulti. L-ewwel qabel kollox kien x'ħandaħħal fil-ktieb u x'ħanħalli barra fil-ktieb. Kull ġrajja għandha l-merti tagħha fuq tejf u ħażin tista' ssib posta fil-ktieb bħal da dwar l-istorja tal-futbol Malti, imma ovvjament xi ħaġa titħalli barra bil-fors. U allura dik kienet waħda mill-ikbar sfidi li ma ħalli barra u kien hemm avvenimenti li dispjaċini kellha ħalli barra ma stajtx nagħmel mod ieħor. Bħal pereżempju il-fatt illi Malta tilfet maġ-Ġermanja 3-2 u rajna l-ikbar folla laqgħat kien ftaqali bin-nisbieba. It-tieni l-ikbar sfida, u naħseb kienet sfida jerġa' ikbar, kien li rid nikteb kull rakkont b'mod konċis u fil-qosor. Minn tkun minn dwar tikteb l-eluf ta' kliem, u mbagħad daqqa waħda inti triċi tgħidlek isma' ma tistax taqbes il-100-120 kemm fuq rakkont hemmhekk hija sfida totalment differenti. Ukoll l-isfida trid tikteb għat-tfal ta' età speċifika, ġifieri għandek nitkellmu fuq tfal bejn 8 u 11 sena, u hemmhekk inti ovvjament l-udjenza tiegħek hija totalment differenti. Allura trid tikteb b'mod differenti, trid tikteb b'mod oġġettiv li ma tħallix anki għaliex Micheli ngħixthom diversi episodji minnhom, jiena ma rridx iddaħħal rakkont personali tiegħi, ma rrid inkun storikament oġġettiv u nikteb kif ġraw l-affarijiet biss u mhux kif ħassejthom jien u kif għexthom jiena. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.